Il-ġurnalista tal-BBC Ellen Johnston jinħeles wara li jkun miżmum għal 115 ġurnata bħala ostaġġ fl-istriċċa ta' Gaza. First of all, my captors have treated me very well. Jingħad li Johnston inqabad mill-membri tal-Al-Qaeda. Inġabar is-somma ta' kważi 44,000 lira Maltin bħala donazzjoni sabiex jerġgħu jinżeraw is-siġar li ġew mqaċċta ftit ta' żmien ilu b'att ta' vandaliżmu. Fl-Italja, il-boob jobs jew aħjar tkabbir tas-sider permezz tal-kirurġija jisiru l-aktar rigali popolari ma' tfajliet wara li għaddu mill-eżamijiet. Fit-tieni post, mbagħad hemm xi karozza lussuża jew anke xi mawra madwar id-dinja. U din is-sena wkoll permezz ta' votazzjoni online ġew stabbiliti 7 ġubijiet tad-dinja. Fosthom il-Great Wall of China, Petra fil-Ġordan, it-Taj Mahal fl-Indja, il-Kolossew f'Ruma, l-Istatwa ta' Kristu Salvadur ġewwa Rio de Janeiro fil-Brażil, Machu Picchu fil-Peru u anke Chichen Itza fil-Peniżola Yucatan fil-Messiku. David Beckham jibda jilgħab mat-tim ta' LA Galaxy ġewwa l-Amerika. Beckham, flimkien ma' martu Victoria u t-tfal tiegħu jiddeċidu li jmorru jgħixu l-Amerika. Għal dan il-kontratt ta' 5 snin, Beckham ser ikun qed jaqlaq il fuq minn $250 miljun jew aħjar 194 miljun euro. Sharabank jitla l-Awstralja biex isegwu mill-qrib il-mawra tal-Prim Ministru u Kate Gonzi ġewwa l-Awstralja. Tnejn mit-tim ta' Sharabank segwew il-mawra tal-Prim Ministru fl-Awstralja. U kint riqda u mismani u kint imqajma u pjaċir. U l-kuġina għat li l-lum ħajġi Gonzi. U jina sibtu ġej l-isqo. Għamlet ħaltinna fil-klawsura, Di Tessie, Katie, Leli, Juicy. Sharabank! Madwar 200 persuna imutu wara li ajruplan tal-linja tal-ajru TAM jiġġarraf ġewwa l-belt ta' Sao Paulo fil-Brażil. Nearly 200 people died in the crash. The CBC's Alison Smith picks up the story. L-esploratur Ingliż Lewis Gordon Pugh isir l-ewwel raġel fid-dinja li jirnexxielu jom fin-North Pole. Huwa qamal 19 minuta sħaħ f'temperatura ta' inqas minn 1.9 gradi Celsius. Pugh sostna li għamel dan sabiex qajjem kuxjenza dwar il-problema tal-global warming. Il-Greċja tkompli taffaċċja aktar ħruq fil-foresti. Sissa il-fjammi jirnexxilhom jeqirdu diversi djar li jinsabu qrib il-belt ta' Korintu fil-vant ta' Ateni. Diversi artisti din is-sena ġew jagħtu show f'Malta. Dan is-sajf fostna kellna lil Zucchero, Robert Plant, Claudio Baglioni, Gianni Morandi, Riccardo Cocciante u Renzo Arbore. U fil-kunċert immemorabbli tal-MTV ġewwa l-Fosos tal-Florjana organizzat mill-Ministeru tat-Turiżmu u l-Kultura, fostna kien hawn anke Enrique Iglesias, Maroon 5 u Akon. Proġett tal-arti li ttella ġewwa l-Belt Valletta mill-istess Kunsill tal-Arti jiġu arrestati diversi buffi, propju minħabba li qagħdu jitqu bin-nies.